L-għada li feġġew dettalji ġodda dwar l-iskandlu taż-żejt, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddeskrivihom bħala paraventu. Il-gvern jista' kemm irid jipprova joħloq paraventi, attakki, skużi, inkluż din il-kwistjoni. Nhar it-tnejn Simon Busuttil kien qiegħed jieħu sehem fil-programm Reporter. Dan ftit iktar minn 24 siegħa wara li kienu żvelati rabtiet ġodda bejn George Farrugia u uffiċjali pubbliċi. Il-Gvern irreaġixxa għal dan billi sospenda l-uffiċjal pubbliku u l-Prim Ministru wissa dwar il-proklama li ngħata George Farrugia. Qal li jekk jirriżulta li mhux jgħid il-verità, jikkunsidra li tkun irtirata. Iżda l-attitudni ta' Simon Busuttil kienet differenti ferm. X'in il-pożizzjoni tiegħek dwar il-proklama ta' dal-bniedem? Ara l-iktar ħaġa importanti għan-nies hemm barra hi li qed iħallsu iż-żejjed fuq il-petrol u d-diesel. Dik l-iktar ħaġa. Ġifieri l-gvern jista' kemm irid jipprova joħloq paraventi, attakki, skużi, inkluż din il-kwistjoni. Bħal Lorenz Gonzi, Simon Busuttil iddefenda l-proklama li ngħatat lin-negozjant taż-żejt George Farrugia. Fuq il-proklama illi ngħatat ukoll fuq parir tal-Kummissarju tal-Pulizija, inkluż tal-Kummissarju preżenti tal-Pulizija, inkluż tal-Avukat Ġenerali preżenti. Busuttil għamel din id-dikjarazzjoni anke jekk il-ġimgħa li għaddiet Lorenz Gonzi kellu jammetti quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li kien hu l-ewwel li ħareġ bl-idea tal-proklama u mhux il-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien. Intant fi stqarrija il-Partit Laburista qal li d-dikjarazzjoni ta' Busuttil li l-iskandlu taż-żejt huwa paraventu jew skuża hija dikjarazzjoni xokkanti. Dikjarazzjoni li tikkonferma ir-responsabilità politika mill-kap tal-Oppożizzjoni. Intqal li s-serjetà kienet titlob li Simon Busuttil jikkundanna lin-nies li kienu parti integrali mill-Gvern tal-Partit Nazzjonalista li kien jagħmel parti minnu. Iżda minflok issa tefa' responsabbiltà ta' dan l-iskandlu f'ħoġru la darba għażel li jiddefendi l-aġir f'dan l-iskandlu. Id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil terġa' tħammeġ idejn il-Partit Nazzjonalista kollu kemm hu, temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.